Kumpaniji li rridu jitfgħu l-offerti tagħhom għax-xiri taż-żejt kellhom jibagħtu email lil Ena Malta. L-unika aċċess għal dawn l-offerti kien permezz ta' password li l-Kumitat dwar ix-xiri taż-żejt kellu jitlob lil Mita fil-bidu ta' kull laqgħa li fiha kien ser ikun aġġudikat tender. L-Awditur Ġenerali ddikjara li f'erba' okkażjonijiet minn seba' matul l-2011 il-password ma ntalbitx dakinhar tal-laqgħa, iżda b'xi mod l-offerti xorta nfetħu u t-tender ġie aġġudikat. Skont ir-rekords ta' Mita, minn daw is-seba' darbiet, dar generic account intara biss dak id-drabi kif indikat hawnhekk. Ġifri f'dawk it-tliet ċirkostanzi biss minn seba' intalab il-password u xejn. Fost oħrajn fit-12 ta' Mejju tal-2011 telefonata lil Mita saret 3 ijiem qabel il-laqgħa li matula ntrebaħ it-tender. Kien hemm darba kien hemm kor saret 3 ijiem qabel il-meeting. Mela l-meeting illum u l-kol saret 3 ijiem ilu. Mitlub jgħid kif infetħu l-offerti meta l-password ma ntalbitx dakinhar tal-laqgħa, l-Awditur Ġenerali jgħid li bid-dokumentazzjoni li teżisti ma setax jasal għal konklużjoni. Issa dakinhar allura jekk ma saritx koll il-Mita, kif daħlu dak li emailek? Ma nafx ma nistax mhux pożizzjoni wieġbuk. Dakinhar li ma ntalbitx il-password biex jinfetħu l-offerti fil-laqgħa tal-ġudikazzjoni, il-kuntratt tax-xiri taż-żejt ingħata lil Tozza, kumpanija li l-aġent Malti tagħha huwa George Farrugia u li f'temp ta' sentej rebħet 9 minn 11 il-kuntratt, anke meta ma kellix l-aħjar offerta. Anke fit-12 ta' Lulju tal-2011 it-Tozza rebħet il-kuntratt ta' xiri taż-żejt minkejja li l-password ma ntalbitx fl-istess jum tal-laqgħa li fiha ngħata t-tender. Skont il-policy suppost, dikinhar ta' meeting mhux qabel u mhux wara jitolbu l-Mita jtihom password. U hawnhekk jien għalija bħala awditur responsabilità ngħid jiddi ma saritx. Dik għalija iżjed finding importanti f'di istorja. Dikinhar ma saritx, ma suppost imma dikinhar jitolbu password. U quddiem kulħadd b'dik il-password tintuża biex tidħol fil-bits propja. Issa jien imma x'inhu iżjed ħaġa importanti fil-paragrafu B ta' page 96. Dikinhar ta' meeting din il-kol ma saritx. Matul il-laqgħa rriżultaw wkoll li għall-kuntrarju ta' dak li kienet tistabbilixxi l-proċedura, f'okkażjoni minnhom kien hemm offerta li nfetħet wara li skada żmien biex jidħlu l-offerti. L-awditur ikkonferma li l-offerta li daħlet tard f'akkawnt ieħor kienet tal-kumpanija Tozza. Dal-każ fil-riċerka li għamiltu intom kien l-unika każ li nfetaħ bid wara l-kien ta' tender. Eżatt. U kombinazzjoni inserta li dan il-bid li nfetaħ wara kien ta' Tozza wkoll. Eżatt. L-offerta xorta ġiet inkluża mal-oħrajn minkejja li daħlet female account privat.